17 il-każin tal-banda se jieħdu finanzjament biex jorganizzaw attività mużikali grazzi għal ftehim bejn is-soċjetajiet mużikali u l-Kunsill Reġjonali tan-Nofsinhar. Parti mis-somma se tingħata fondi addizzjonali jekk l-attività organizzata tkun ambjentalment sostenibbli. L-infirmar sar waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat li dan il-ftehim ta' kooperazzjoni mistenni jissarraf f'aktar kunċerti u servizzi mużikali li joffru il-każini tal-banda fil-komunitajiet. Il-President tal-Kunsill Reġjonali tan-Nofsinhar Ġesmond Aquilina għal l-Kunsill qed jaħdem fuq inizjattivi ġodda li jissarfu f'ħajja aħjar għar residenti tar-reġjun. Inħoss sodisfazzjon kbir meta nara 18 il-banda li qegħdin jipparteċipaw magħna f'dina l-ewwel attività bil-kollaborazzjoni tal-Banet li għandna fir-reġjun. Żgur li mhux ħatkun l-aħħar waħda, ħassejna l-ħtieġa li nkomplu nagħtu spinta il-kultura fil-lokalitajiet tagħna u ma tista' tmur imkien aħjar jekk ma tmurx fis-soċjetajiet mużikali biex inkomplu nagħmlu dawn l-attivitajiet. One News tkellem mal-President tal-Għaqda Mużikali San George Martri Sara Farrugia Eblit li qalet kif b'dawn il-fondi se jtellgħu attività mużikali marbuta mal-kultura. Ninsabu ovvjament grati immens b'dil opportunità mhux biss b'dal-fond imma l-Kunsill Lokali dejjem ikun hemmhekk disponibbli sabiex jgħinna. B'dal-fond tkun iktar faċli għalina biex norganizzaw xi attivitajiet fil-Kastana li aħna każin mużikali tal-banda San George Martri nkunu nistgħu norganizzaw attività kulturali. Il-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elsin Zerafa Cifelli innutat kif dawn il-fondi se jgħinu lil każini tal-banda jorganizzaw attivitajiet li jitgawdew kemm il-komunità tan-nofsinhar kif ukoll mit-turisti. Hija tennit li għandna nkomplu niċċelebraw il-kultura tagħna u nippreservawha għal ġenerazzjonijiet futuri.